Illum irridu nibdew nemnu millum illi kapaċi nkunu aħna illi għal darb'oħra għat-tielet darba imbidlu il-pajjiżna mill-ġdid. Nerġgħu nibnu mhux biss l-istituzzjonijiet imma narġgħu noffru it-tama. Għax jekk gvern korrott kapaċi joħloq il-ġid, gvern nadif kapaċi joħloq ħafna iktar, kapaċi jagħti lura Malta lil Maltin, kapaċi jarġa' jisra it-tama, kapaċi jagħti l-opportunità lil-uliedna, kapaċi nippjanaw il-futur ta' Malta flimkien. Għax Malta verament jixirqilha partit serju, partit nadif, partit li jemmen f'pajjiżna. Aħna għandna l-obbligu bħala partit illi nisemgħu ta' kuljum, illi niġu ta' kuljum, naraw ta' kuljum x'inhuma l-iktar affarijiet importanti għan-nies. U ta' kuljum rridu nkunu kapaċi niddiskutu kemm hemm bżonn, nargumentaw kemm hemm bżonn, inħabtu l-idejat kemm hemm bżonn, imma mbagħad noħorġu u nitkellmu b'voċi waħda. Għandna jkollna il-kredenza, it-twemmin fina infusna, mhux għax bravi, mhux għax nafu kollox, imma x'nemmnu f'dak illi għamilna partit nazzjonalista ta' veru. U allura ejja ma nibżawx ngħidu minn aħna, ejja ma nibżawx ngħidu minn xi xaddejna, ejja ma nibżawx ngħidu x'għamilna għal dan il-pajjiż, ejja ma nibżawx niftaħru fejn għamilna s-setturi kollha tal-ekonomija illi qed iġib il-ġid fil-pajjiż illum. Ejja jkollna l-kuraġġ ukoll ngħidu fejn żbaljajna, ngħidu mejja kulpa, ikollna l-kuraġġ ta' twemmin tagħna, ikollna l-umiltà tal-iżbalji tagħna, imma fuq kollox ikollna l-kuraġġ u t-tama ta' dak li nistgħu insiru u nagħmlu lil pajjiżna.